Fil-katekesi tagħna llum eżisti sejrin inkomplu nirriflettu dwar l-imħabba tal-Alla lina kif hija għajn ta' tiġdid fil-Knisja. Kunna qed ngħidu illi il-Knisja x'inhija? Il-Knisja hija komunità ta' mħabba ma x'nifhmu biha. Hija komunità li tirrifletti t-Trinità qaddisa. Dak li jagħmel it-Trinità hija l-imħabba bejn il-Missier li bejn l-Ispiritu Santu u l-komunità hija din l-immaġni ta' Alla fid-dinja. Nistgħu napplikaw għall-Knisja dak li l-ktieb tal-Ġenesi jgħid għall-Adam u għall-Eva. Ejjew nagħmlu l-bniedem fi xbieħa tagħna. Il-Knisja hija xbieħa ta' Alla fuq din l-art. Jiġifieri komunità ta' mħabba għaliex dak huwa Alla. Però din l-imħabba li tagħmel il-Knisja ma tibdix mill-imħabba tal-insara bejn xulxin jew mill-imħabba tal-insara lejn Alla, imma hija magħmula mill-imħabba ta' Alla lejn il-bniedem. U allura qegħdin naraw biex il-Knisja tiġġedded aħna lkoll irridu dejjem niġġeddu l-ewwel qabel kollox filli narfu din l-imħabba infinita ta' Alla lejna. U qegħdin naraw eżistijej fil-katekesi tal-lum li tkompli ma tal-aħħar darba aspetti tal-imħabba ta' Alla lina. L-ewwel aspett li ħankomplu naraw illum li jiġi l-ħames aspett li qed nitkellem dwaru, Ġesu għandu mħabba pura għalina. X'jiġifieri mħabba pura? Ġifieri Ġesu lilek iħobbok għal dak li int. U int min int? Int ibnu, int bintu. Isimgħu x'jgħidilna San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu kapitlu 3 vers 1. Propju San Ġwan jgħidilna dan il-kliem. Araw bliema għożża ħabna l-Missier u nistgħu nissejħu u li Alla u hekk aħna tassew. Hekk aħna tassew. Missier lilna jħobbna għaliex aħna ulied. M'hemmx raġuni oħra għaliex iħobbok, għaliex int dak li int fajnejh bħalma il-ġenituri jħobbu l-wliedhom għax huma wliedhom, hekk Ġesu iħobb il-kull wieħed u waħda minna. Ġesu hu imħabba u ma jafx ma jħobbx. Ġesu ma jafx ma jħobbx eżistijej. U lilna ma jħobbniex biex jinqeda bina l-pjanijiet tiegħu fuq din l-art. Ma jħobbniex biex iħossu komdu u jħobbna. Ġesu jħobbna minħabba fina, mhux minħabba fih. Għaliex aħna ħolqien tiegħu u jistħoqilna l-imħabba tiegħu. Hija din l-imħabba li tgħaddi bejn il-ħallieq u l-ħlejqa, bejn il-kreatur u l-kreatura, bejn il-Missier u l-ulied. Ejjew nġorruha f'qalbna eżistijej. Jien maħbub għal dak li jien minn Ġesu. Is-sitt aspett tal-imħabba ta' Ġesu lejna hija li Ġesu għandu imħabba perfetta għalina. Għaliex? Għaliex huwa l-imħabba fiha nfisha. San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu kapitlu 4 vers 8 jgħidilna dak li ma jħobbx ma rafx il-Alla għax Alla hu imħabba. Alla għandu l-perfezzjoni tal-imħabba. Aħna din eżistijej forsi ma nafux jiġifieri. Għaliex l-esperjenza umana tal-imħabba tagħna hija esperjenza meta aħna forsi ma nħossuniex maħbuba b'mod perfett. Forsi ma nħossuniex maħbuba b'mod illi tassew dak li jkunu ħobbna mingħajr ebda kundizzjoni noqsuh kemm noqsuh, diffiċli nimmaġinaw fuq livellu ma l-imħabba perfetta. Hija biss l-imħabba ta' li perfetta. U hija perfetta għaliex toħroġ minn natura stess ta' Alla, ġifieri minn dak li Alla hu imħabba bħal l-ilma li hu biex ngħidlek imxarrab fih innifsu kull ma jmissi xarbu. Hekk hi l-imħabba ta' Alla lina eżistijej. Meta tħares lejn is-salib, Ġesu lilek iħobbok b'mod perfett. Id-dnub tiegħek, id-tbatija tiegħu ma jnaqsux mill-perfezzjoni tal-imħabba tiegħu lejk. Eżistijej. Kemm għandna lix nistrieħu, ikollna moħħna mistrieħ, ikollna qalbna li tista' tereq fi Kristu, għaliex nafu
li l-inna l-mulej jħobbna b'din il-perfezzjoni, għaliex ma jistax ma jħobbniex, għaliex hu mħabba. Alla ma jiqaf jħobb qatt. Eżisti. Anka dawk li ma jrdux jafu bih. Anka dawk li jċiduh, anka dawk li jweġġawh, ma jistax ma jħobbhomx. Aħna li taqbżilna u nirrabjaw diffiċli nifhmuha. Ma Alla ma jistax ma jħobbx għax hu mħabba. X'perfezzjoni eżisti. Is-seba' aspett kif nara jien ta' kif Ġesu lilna jħobbna eżisti. Il-imħabba ta' Ġesu lejna hija għal dejjem, skont ma jgħidilna l-profeta Ġeremija, kapitlu 31 vers 3 jgħid: bimħabba ta' dejjem ħabbejtek, għalhekk il-ħlewwa tiegħi irfajt għalik. Kemm sabiħa. Kemm sabiħa. Bimħabba ta' dejjem ħabbejtek, għalhekk il-ħlewwa tiegħi irfajt għalik. Tista' tiftakar int li qed tismani issa dan il-vers bl-amment. Bimħabba ta' dejjem ħabbejtek, u għalhekk il-ħlewwa tiegħi irfajt għalik. Bimħabba ta' dejjem ħabbejtek, u għalhekk il-ħlewwa tiegħi irfajt għalik. Bimħabba ta' dejjem ħabbejtek, u għalhekk il-ħlewwa tiegħi irfajt għalik. Kemm hija vera. Kemm hija reali. Eżisti. Il-mulej ma jiqafx jħobbna, l-imħabba tiegħu mhijiex bi prova. Il-mulej lilek ma jħobbokx sakemm tibqa' tgħinu, sakemm ma tagħmilx id-dnub, sakemm titlob, sakemm tmur il-Knisja, sakemm tibqa' nisrani. L-imħabba tiegħu għalik hi għal dejjem. Bimħabba ta' dejjem ħabbejtek. U din l-imħabba dejjema eżisti, din l-imħabba li ma tintemm qatt. Forsi diffiċli din ukoll nifhmuha. Meta naraw tant imħabbiet li jintemmu fi żminijietna. Imħabba fi żwieġ li tispiċċa, commitments ma aktar onorati. Diffiċli nifhmu xi ħaġa għal dejjem. Ma Alla eżisti ma jistax ma jħobbniex għal dejjem għaliex hu l-eternità fiha nfisha. Alla kien minn dejjem u għal dejjem u jibqa' għal dejjem. L-imħabba tiegħu għalik kienet minn dejjem. Minn dejjem ġifieri, mhux minn meta ħalqek, minn mindu kienu allura dejjem, għax Alla m'għandux bidu tmiem u l-imħabba tiegħu m'għandix bidu tmiem. Int minn dejjem kont maħbub minn Alla, int minn dejjem kont maħbuba minn Alla, qabel ma bist nissild f'ġuf ommok. Il-mulej kien diġà ħabbek u int teżisti frott l-imħabba tiegħu. Int m'intix kombinazzjoni fuq dil-art. Ġejt kif ġejt fuq dil-art, m'intix kombinazzjoni. Int maħbub u maħbuba minn dejjem. U se tibqa' maħbuba għal dejjem, għażiż hija, għażiż oħti. L-imħabba ta' Ġesu għalik m'hemmx li xi darba tista' tintemm. L-imħabba ta' Ġesu għalina m'għandix expiry date eżisti. M'għandix termini ta' kuntratt li jispiċċa. Hija kollox infinite u unlimited l-imħabba ta' Ġesu. Kemm hija unika di eżisti. Kemm huwa grazzja li narfu li aħna maħbubin lill-mod. Għal dejjem. Għal dejjem. Ma tintemmx. X'konsolazzjoni eżisti li aħna għandna dan Alla li jħobbna daqshekk. Ftakruha bimħabba ta' dejjem ħabbejtek, għalhekk il-ħlewwa tiegħi irfajt għalik. Din kelma tfakkarna f'dak li Ġesu jgħidilna jew għandi intom il-koll sabu ħabtin imtaqlin u jina saraħkom għax jinta qalb ħelwa u umli dil-ħlewwa ta' Ġesu assisti. Kemm sabiħa. Ġesu, it-tmin aspett kif narajin, hija li maħabba tiegħu hija maħabba li b'xi mod lilna tipproteġina fl-imma sens, fis-sens li jgħid l-Apokalissi kapitlu 3 vers 17, meta jgħidlek li dawk li nħobb jiena nwiddibhom u nrażżanhom. Mela tħeġġeġ u intemm. Il-dawk li nħobb jiena inwiddibhom u nrażżanhom. Dina wkoll meravilja assisti. Alla lilna xoħobna iwiddibna u jrażżanna. U meta jagħmel hekk Ġesu ikun qed jipproteġina mid-dnub, jipproteġina mill-ħażen, mid-dinja, mix-xjetan, mill-egoiżmu, minn nfusna. L-imħabba tiegħu mhijiex
għamil li trid kollox orrajt. L-imħabba tiegħu hija verità. L-imħabba tiegħu tipprova tiftaħilna għajnejna fil-ħajja tagħna. L-imħabba tiegħu trid poġġina eżistijaj anka quddiem ir-realtà ta' dnub u ta' żball. Mija nuqqas ta' mħabba meta wieħed ma jikkoreġix il-ieħor, meta jarah fid-dlam u ma jiftaħlux għajnejh. Hija mħabba kbira li wieħed jiftaħ għajnejh xulxin. Għaliex Ġesu hekk jimxi magħna. Ġesu nsibuh fil-Vanġelu diversi drabi ċanfar l-Apostli, ċanfar il-Farizej, il-Pubblikani, il-Kittiba. Però dan mhuwiex ċanfir ta' min huwa arrabjat u jrid jisfida, jrid jeżerċita l-poter tiegħu fuq ieħor. Le, dan huwa kollu il-ċanfir u twiddib li joħroġ mill-imħabba, bħal meta Ġesu keċċa l-bejja mit-tempju. Jeb ħafna mħabba lejn it-tempju tal-Alla missieru. Però anke ħabba lejhom, irid jiftħolhom għajnejhom li qegħdin fi triq il-ħażina. Xi drabi l-mulej jidħol bil-goff biex lilna jweddibna, biex iċanfarna. Mhux għax Alla kattiv magħna, anzi għax Alla hu mħabba jċanfrek. Ovvjament iċ-ċanfir ħadd ma jogħġbu għaliex aħna nissupervi fil-qalb tagħna, għandna supervja kbira f'qalbna. Allura ma toġobniex li Alla jċanfarna. Imma min jixtieq ikun fil-verità ma' Ġesu, jieħu pjaċir li Ġesu jċanfru. Għax Ġesu kienet isaffih, jippurifikah, iwidbu, ikabru. Allura tiddejjaqx, tħalli l-Ġesu jħobbok billi iċanfrek u jwidbek, anka permezz tal-Knisja tiegħu. Id-dis aspett li nara jien fl-imħabba ta' Ġesu lejna hija mħabba paċenzjuża. It-tieni ta' Petru, kapitlu 3, vers 9, jgħidilnek. Mhux għax jiddawwar il-mulej li jtemm il-wedit tiegħu kif jaħsbu xi wħud, imma qiegħed jistabar bikom għax ma jridx li xi ħadd jintilef ilma li kulħadd jersaq għall-indiema. Petru qed jitkellem hawnhekk mill-parusija, ġifieri t-tieni miġġa ta' Ġesu, u il-fatt li l-ewwel insara kienu qegħdin jaħsbu li Ġesu jiġi lura immedjatament u l-fatt li din damet għadna nistennew sal-lum aħna l-mulej qed jiġi. Jekk ngħidu aħna l-insara x'qegħdin nagħmlu, aħna nistennew il-Ġesu jerġa' jiġi u sakemm jerġa' jiġi qegħdin ħejjulu umanità biex meta jiġi jsib il-fidi fuq dell-art. Fidi mejxa u fidi jemnuta. Dak li qegħdin nagħmlu aħna bħala insara. Issa Petru qed jgħid isma' uħud minnkom qegħdin jgħidu li l-mulej ma żammx il-weda tiegħu, ma ġiex. U Petru qed jgħidilna Ġesu qed iduma jerġa' jiġi biex jistennina b'ħafna paċenzja u jagħti kull darba ċans ta' ħniena lin-nies biex huma jindmu jikkonvertu jduru ħejħ. Il-mulej jixtieq jiġi, però ma jixtieqx jiġi u jintilfu ħafna. Jixtieq jiġi u jħodna wkoll il-ġenna. Iridna l-koll ngħixu fl-imħabba ta' dejjem. Allura Ġesu b'ħafna paċenzja eżisti. Dil-paċenzja infinita tal-lejha kbira. Kemm il-mulej idum jistennik biex tiġi lura fil-qrar u tqarbin. Kemm il-mulej idum jistennik biex terġa' taqbad ritmu ta' talb. Kemm idum jistennik Ġesu biex inti terġa' tibda titlob bil-kelma ta' Alla, biex terġa' taqbad ir-rużarju f'idejk, biex terġa' tmur tiftaħ qalbek ma' saċerdot fil-qrar, biex terġa' tingħaqad mal-Knisja, biex tmur fil-komunità nisranija meta inti tbiegħed. Kemm idum jistennik il-mulej biex toħroġ mill-adulterju, biex taqta' l-pornografija, biex taqta' s-ser, biex taqta' l-gideb, biex taqta' l-lob, kemm idum jistenna l-mulej eżistijaj. Parabola tal-ben il-ħali l-missier dejjem jistenna jaturija dil-maħabba paċenzjuża ta' Alla. Il-paċenzja ta' Ġesu ed hemmhekk biex tagħtina ċans wieħed wara l-ieħor biex aħna nintmu. Għax Alla jrid il-bnedmin kollha jsalvaw, jaslu biex jarfu l-verità. Kif tgħidilna l-ittra ta' Pawlu. Jalla eżistijaj nesperjenzaw dil-paċenzja ta' Ġesu magħna. L-għaxar aspett tal-imħabba ta' Ġesu għalina eżistijaj kif narajjeni hija mħabba li tipprovdi. Hija mħabba ta' providenza. Ġesu f'San Mattew kapitlu 7 minn vru 7 sa 11 jgħidilna itolbu jingħatalkom, fittxu sibu ħabtu jiftħulkom, għax kull min jitlob jaqla, min ifittex isib, min iħabbat jiftħulu. Minnu dak il-bniedem fostkom li jekk ibni jitolbu biċċa ħobs sejjer jagħtih ġebla, jew jekk jitolbu ħuta sejjer jagħtih serb, mela jekk intom niżżina bħalkom tafu tagħtu ħwejjeġ tajba l uliedkom,
kemm aktar missierkom li fis-smawiet jagħti ħwejjeġ tajba l min jitlabhom. Din imħabba Alla li tipprovdi għall-bniedem. Forsi llum naqas is-sens li Alla jipprovdilna għaliex l-era teknoloġika meta aħna din niddominaw kollox fil-ħolqien, isna m'għadniex naraw l-Alla jipprovdi fil-ħolqien, imexxi l-ħolqien, jipprovdi f'ħajjitna. Isu l-bniedem rid jieħu kollox fuq x'kuntant il-mulej qajjem persuni tiegħu illi jażlu li jgħixu biss fuq il-providenza tiegħu biex ikunu sinjal għalina ta' kemm Alla jipprovdilna u din narawha fil-konkret. Kemm rajta jien eżisti fil-ħajja tiegħi li Ġesu vera jipprovdi. Xi drabi fl-lejl aħħar jaqtalek daqsxejn qalbek, però Ġesu qatt mhu kmieni, qatt mhu tard. Ġesu dejjem fil-ħin. L-imħabba tiegħu hija puntwali. Xi drabi huwa aħna li ma nafux nistennew il-mument tal-providenza tiegħu. U Ġesu eżisti kapaċi jkun ġenerus wis iktar milli aħna nistgħu nimmaġinaw u naħsbu. Ħafna drabi biex nesperjenzaw il-providenza din l-imħabba li tipprovdi irridu nkunu tfal ċkejkna. Għax huma tfal ċkejknin li jistennew kollox minn uliedhom, l-adulti jmorru jaħdmu jaqalgħu kollox huma. Aħna qalbna titkun bħat tfal iż-żgħar, għalhekk Ġesu qalilna erġgħu siru bħat tfal iż-żgħar, jekk le ma tieħdux fis-saltna l-ismawiet. Hija kelma oħra xiġifieri tikkonverti. Tikkonverti tfisser ukoll issir ċkejken quddiem Alla. Ħalli hu jiċċekken għalik huwa. Kif kienet tħobb tgħid Teresa talba minn Ġesu, ħalli jinżelu bħal lift u jtellani l fuq. Li aħna rridu nitolbu l-mulej għall-providenza tiegħu, mhux għax Ġesu ma jafx jew ma jridx jagħtina, però Ġesu fis-saltna tiegħu hekk għamilha illi aħna nirċievu fil-kundizzjoni illi aħna nitolbu. Ġesu ma jagħtinix għax aħna nitolbu, jagħtina biss xi mħabba u ħnina. Imma t-talb huwa l-kundizzjoni biex inti tilqa' dak li Ġesu jrid jagħtik. Mela aħna ma nitolbux biex jagħtina l-mulej, imma t-talb huwa l-kundizzjoni biex nilqgħu dak li f'imħabbtu jrid jagħtina. Dan hu eżempju żgħir, immaġina kieku jiena rrid nagħtik xi ħaġa ixini. U inti idejk għandek pon magħluq. Jiena rrid nagħtilek, imma bil-pon magħluq int qatt ma tirċiviha. Kif tiftaħ il-pon tista' tirċiviha. It-talb dak li huwa quddiem Alla taħt l-aspett illi aħna niftħu jdejna biex nilqgħu dak li jrid jagħtina. Mhux isna kif niftħu jdejna l-mulej jitqanqal kollu ħnina minna u jrid jagħtina, mhix hekk. U diġà jrid jagħtina qabel ma aħna biss nindunaw x'għandna bżonn. Minn qabel. U kif niftħu jdejna nistgħu nirċievu. Se dal-ftuħ tal-idejn, hekk dil-metafora qed nuża t-talb, hija kundizzjoni fil-fatt jiena nemmen eżistiħi. U dinha konvintissimu minnha. Li hemm ħafna affarijiet li Ġesu jrid jagħti lill-Knisja, lill-familji, lilna, lis-soċjetà, lis-saċerdoti, l-isfijiet, mod personali. Ħafna l-mulej jrid jagħtina li aħna maħniex nirċevuh għax l-attitudni tagħna hija dak li jumna Alla jseħħ li mhijiex hekk dik iżbaljat eżisti. Ir-rieda t'Alla sseħħ daqskemm aħna nikkollaboraw magħha. Hemm aspetti ta' rieda t'Alla li jseħħu biss bil-kollaborazzjoni tal-bniedem. Huma kundizzjonati mill-bniedem. Għalhekk Ġesu saħansitra qalilna biex nitolbu ikun li trid int kif issemek da fl-art. Kieku hija ovvja li jkun li jrid hu fis-semak da fl-art, ma qilniex biex nitolbu għaliha. Irridu nitolbu għax hemm il-kollaborazzjoni tal-bniedem, li l-ewwel kollaborazzjoni tal-bniedem biex isseħħ ir-rieda t'Alla naqalgħu li Alla jrid hija li nitolbu u li nagħmlu li jgħidu. Dawn huma żewġ kundizzjonijiet. Nitolbu u nagħmlu dak li jgħidu. B'hekk iseħħ ir-rieda tal-mulej. U għandna bżonn eżisti niħtlu f'din dimensjoni profonda ħafna affarijiet hemm bżonn nitolbu. Uħud tħaddu l-mentalità il-mulej ma jafx jekk irid jagħtini mhux fejn noqgħod nitlob dik supervja. Ġesu lilna li jagħmilna kollaboraturi tiegħu ħaddiema miegħu fis-saltna u l-ewwel ħidma tagħna hija talb u nixtieq nagħmel appell lis-saċerdoti eżisti mod speċjali s-saċerdoti u reliġjużi li qed jisimgħuni bħalissa. Naqsu ftit mix-xogħol tagħkom u tolbu iktar. Għax ħafna mill-grazzi li mulej irid jagħti anke l-parroċċi, anke fil-ministeru tagħkom eżiskuti fis-saċerdozzju. Mulej irid jagħtihom permezz tat-talb. U jekk aħna anke b'ħafna mħabba li n-nies inkollu naħdmu biex ngħinuhom,
u ma nafux nifqu nitolbu ġenwinament, ħafna drabi dak li l-mulej jrid jagħti nispiċċaw ma nirċevuhx. U nispiċċaw nagħtu dak li aħna rridu nagħtu mbagħad. B'intenzjonijiet tajba kemm irridu, però forsi l-mulej kollu intenzjonijiet isbaħ minn tagħna, mhux għax tagħhom maħżina tafux. Imma Alla ma taħsbux li dejjem ftit aħjar minna u li jixtieq huwa perfett. Aħna maħniex, anke aħna saċerdoti. Ejjew nduru iktar lejn il-mulej fit-talb eżistijaj. Ħalli hekk il-providenza tiegħu, wan ma naqtawx qalbna aħna u tu inkunu nistgħu ngħixuha maħutna l-lajċi. 11 l-aspett tal-imħabba ta' Ġesu hija maħabba li lilna tibdilna. L-imħabba Alla ma tħallikx kif int. San Ġwan fl-ewwel Tratiju kapitlu 4 vers 17 jgħid aħna nħobbu għaliex hu ħabna l-ewwel. Jiġifieri aħna mingħajr ma nesperjenzaw l-imħabba Alla lina aħna ma nistgħux inħobbu. Mela kif induq l-imħabba Alla aħna nitbidlu u nibdew nħobbu. Din il-bidla li ġib. Aħna eżistijaj tendenza umanitana għall-egoizmu, aħna minn aħna, u jkunu fil-verità u namettuha. Fil-ħajja l-imħabba vera tinsab biss f'min daq l-imħabba Alla. Jista' jkun hawn bnedmin li ma daqux il-mulej u jixtiequ jħobbu jagħmlu sagrifiċċji biex jħobbu, biex qed ngħid le. Però l-imħabba vera huwa Alla nnifsu. U l-bniedem li jintmiss minn din l-imħabba li jista' jitbiddel fil-profond ta' ruħu biex din l-imħabba Alla toħroġ minn ġewwa fiha. Kemm hija verità eżistijaj. Din l-imħabba ta' Ġesu hija reali iktar minn kollox. Li meta tmissilna qalbna aħna nsiru bħalu. Ma nistgħux ma nħobbux. Mhux il-mibeda tpattija jkun l-ewwel sentiment tagħna. Imma l-imħabba l-maħfra l-nila. Kif min jgħidlek kif nista' nħobb, min iduq l-imħabba Alla jgħid kif nista' ma nħobbx. Kif nista' nobgħod, kif nista' ma naħfirx. U allura ħafna drabi biex nitbidlu ejjew nduru mhux li rridu nibdlu n-nies, imma li nduq l-imħabba ta' Ġesu u nħallu l-imħabba ta' Ġesu tibdilna. L-aħħar aspett kif narajin tal-imħabba ta' Ġesu għalina hija li hija mħabba qawwija li xejn ma jista' jifridna minnha. Dak li jidilna San Pawl, min se jifridna mill-imħabba ta' Kristu, taħbit id-dwejja persekuzzjoni l-ġuħ l-era tiġrib ix-xabla bħalmu miktub minħabba fik li jum kollu jikkundannawna l-mowt, joddulna bħal naċa l-qatla, imma f'dan kollu aħna aktar bieħa bis-saħħa dak li ħabna għaxina żgur li l-mewt u l-ħajja, l-anġlu l-qawwiet, l-żmien tissa u l-tal-ġej, l-assetat l-oli u l-anqas il-font u ebda ħla oħra ma jistuqat jifirduna mill-imħabba Alla li deret fi Kristu Sidna Ġesu. Rumani 8:35-39. Xejn ma jista' jifirdek għażiż ħija għażiż uħti mill-imħabba ta' Ġesu lejk. Ikkun konvinta li xejn u ħadd ma jista' jifirdek mill-imħabba Alla lejk. Jalla eżistijaj, il-Knisja fi żminijietna tagħmel din l-esperjenza tal-imħabba Alla lina għaliex meta nkunu nafu kemm Alla ħabna nibdew nħobbu lil xulxin u hemmhekk titwieled il-Knisja kif ixtieq Ġesu. Jekk nagħmlu dan.